it-tieni parti tal-ħrafa ħaġa moħġaġa għal bint is-sultan. L-għada filgħodu bin il-furnar wasal għand is-sultan. In-nies tal-palazz bdew jiddieħku bih meta raw raħli bil-bies f'qajjar, imma s-sultan laqgħu kif kien laqa' lil dawk kollha li ġew qablu u stiednu għal pranzu. Wara l-ikel, is-sultan sejjaħ lill-prinċipessa u talab liż-żagħżugħ jgħidilha l-ewwel ħaġa moħġaġa li kellu. Mietet nemsa u 3 magħha, għalilha bin il-furnar. Għandek żmien saħda, qal is-sultan lil bintu u kulħadd telaqa lejn kamartu. Imma bil-lejl, il-prinċipessa libset tal-sira sewda u marret tħabbat fuq il-bib ta' bin il-furnar. Bdiet tgħidlu li l-prinċipessa qatet qalba mill-ħaġa moħġaġa. Titfaħru u titfissidlu u talbitu biex jgħidilha x'kienet it-tifsira. Imma ż-żagħżugħ ma damx manduna li dik kienet il-prinċipessa. Ngħidilek, mela le, għalilha, imma l-ewwel trid tagħtini dak iċ-ċurkett li għandek f'sebek. Il-prinċipessa tagħtu ċ-ċurkett u ż-żagħżugħ għalilha t-tifsira tal-ħaġa moħġaġa. L-għada s-sultan reġa' stieden liż-żagħżugħ għal pranzu u meta kulħadd kiel u xorob tfaċċat il-prinċipessa. Is-sultan staqsija jekk kienet sabet tarf tal-ħaġa moħġaġa. U din qaltlu dak kollu li fil-lejl ta' qabel kienet saret taf mingħand iż-żagħżugħ. Il-mistednin kollha bdew iċaħċbu u jfaħru l-erf ta' blaqies ta' bint is-sultan. Naddu issa t-tieni ħaġa moħġaġa, qal is-sultan, u bin il-furnar dar fuq il-prinċipessa u qalilha il-mejjed imexxi lil ħaj. U mill-ġdid il-prinċipessa kellha żmien salada biex tara ssolvix it-tieni ħaġa moħġaġa. L-istess kif għamlet fil-lejl ta' qabel, il-prinċipessa reġgħet libset tal-sira sewda u marret titħabbeb ma' bin il-furnar biex dan jgħidilha t-tifsira tat-tieni ħaġa moħġaġa. Kollox sew, ngħidilek, weġiba ż-żagħżugħ, imma l-ewwel trid tagħtini dik l-arma li għandek meħjuta ma' il-libsa. Din kienet l-arma tal-familja rjali, irrakkmata fuq l-għonq tal-libsa. Għall-ewwel il-prinċipessa ma rriditx taf, imma meta rat li ż-żagħżugħ ma kienx se jgħidilha t-tifsira tal-ħaġa moħġaġa, allura iddeċidiet li taċċetta. Ġabet imqass u ż-żagħżugħ qasqsilha l-arma minn mal-għonq. Imbagħad qalilha t-tifsira tal-ħaġa moħġaġa u l-għada wara l-pranzu il-prinċipessa reġgħet qalet applawżi kbar meta tat it-tifsira tat-tieni ħaġa moħġaġa. Kulħadd reġa' skanta bl-erf bla tarf ta' bint is-sultan. Issa kien wasal il-waqt tal-aħħar ħaġa moħġaġa. Mela, isma' din, qal iż-żagħżugħ lill-prinċipessa. Xrobt l-ilma mdendel ma jmiss mamkien u kielt il-laħam mixwi fuq kliem in-nies. Meta daħal il-lejl, bint is-sultan libset mill-ġdid tal-sira u marret fittex liż-żagħżugħ. Reġgħet tgħidlu li l-prinċipessa kienet qatet qalba għal kollox u bdiet titkarrablu biex jgħidilha t-tifsira tat-tielet ħaġa moħġaġa. Ma d-darba ż-żagħżugħ ma rridx jaf. Il-prinċipessa baqgħet tiffittaħ u tiffittaħ. U sa fl-aħħar qaltlu, xi trid nagħtik biex tgħidli t-tifsira? Min il-furnar kien pront weġiba, dak ir-ritratt li għandek imdendel monqok. Dan kien ritratt ta' omm il-prinċipessa li kien imdendel monqa b'katina tad-deb. Il-prinċipessa għaletu u tatulu u ż-żagħżugħ qalilha t-tifsira kollha. L-għada wara l-pranzu, kulħadd kien qed jistenna bil-ħerqa biex jara kif kienet se tispiċċat il-biċċa. Kulħadd kien jaf li jekk il-prinċipessa jerġa' jirnexxija taqta' l-aħħar ħaġa moħġaġa, dak iż-żagħżugħ kien jispiċċa l-mewt bħal l-oħrajn kollha ta' qablu. U hekk ġara, għax f'erba' kelmiet il-prinċipessa spjegat it-tifsira kollha. Is-sultan ordna li dak il-ħin stess jorbtu lil bin il-furnar
u joħduh lejn il-forka. Imma qabel ma dawrulu l-ħabel ma għonqu, iż-żagħżugħ dar fuq is-sultan u qallu: Sire, tarfu dan xejn dan iċ-ċurkett? Żgur, wieġbu s-sultan skantat. Dan ċurkett ta' binti, dan kif ġie għandek? U din l-arma, ir-rakmata, taf mnejn ġiet? Reġa' staqsa ż-żagħżugħ lis-sultan. Dik hija parti mill-lonq tal-libsa tal-prinċipessa, reġa' s-sultan baġib iktar minn qabel. U hawn sire, kompla ż-żagħżugħ, tarfu dan ir-ritratt? Is-sultan beda jħokk rasu. Dak ir-ritratt tal-Aziża Marti, jien stess kont irregalajtu lil binti. Sewwa qed tgħid, sire, wieġbu ż-żagħżugħ. Dak tagħthom li bintek stess biex jien ngħidilha t-tifsira ta' 3 ħwejjeġ moħġaġa. U qallu bil-biċċa kollha. Meta s-sultan sema dan, sejjaħ lil bintu qudiemu. Ġela ġib il-libsa fejn kellha lonq bl-arma rjali, ir-rakmata, u ż-żagħżugħ qabbel l-arma mqasqsa mal-fetqa tal-lonq. Kif il-folla kienet għadha miġbura, is-sultan ordna lil bintu tiżżewweġ lil dak iż-żagħżugħ. U hekk, dik il-prinċipessa mkabbra li kienet ċaħdet it-talba ta' min jaf kemm prinċpijiet kellha tiżżewweġ lil bin il-furnar. U hemm tispiċċa l-istorja tagħna.